Tielet mistieden tiegħi llejla huwa Awtur Awċi, jispeċjalizza l-aktar fil-lingwa Maltija u jgħallem il-lingwa Maltija anke lill-barranin. Jinteressah l-element semitiku fil-lingwa tagħna u kiteb bosta kotba l-istudenti fil-primarja, sekondarja u anke kotba oħra. L-aħħar ktieb li għadu kif ippubblika għandu titlu ta' Hijacking in the Mediterranean, The Five Cases of Malta. Nilqa' miegħi lil Charles Daniel Saliba. Nsellimlek, grazzi li qiegħed magħna għaltiegħek u ħanibda daqsxejn mill-kitba tiegħek, mill-imħabba tiegħek insomma lejn il-kotba. X'inha semmejt inti ppubblikajt ma' l-20 ktieb. Minn fejn nibda din l-imħabba? Iva, jiena l-bżonn ġa nibda nippubblika l-kotba. Jiena bdejt nagħlem il-Malti, kont fis-sekondarja u fil-Junior, illum nagħlem post-sekondarja u x'in bdejt nagħlem il-grammatika Maltija, indunajt li il-kotba li kont nagħlem bihom kellhom fuqhom fuq 30 sena. Allura iddeċidejt li l-ewwel nagħmel ktieb ta' grammatika mill-form 1 sal form 5, fil-fatt kellimt il-ħabib tiegħi li Muscat fassalt l-ewwel ktieb. Imbagħad wara li fassalt l-ewwel ktieb qisu n-nies bdew jinkaraġġuni u libt fuq il-letteratura. U komplejt, imbagħad ħriġt ktieb żgħir għall-ġurnalisti u mbagħad ħriġt li twer books oħra fuq novels li jintużaw ġol-iskejjer. Imbagħad qlibt għall-primarja, fil-fatt ħriġ serja l-primarja jisma' Malti għalina tfal minn year 1 sa year 6, imbagħad ħriġ ktieb għall-adulti, ktieb għas-suldati wkoll u issa għall-istorja ta' Malta wkoll. Interessak ħafna l-element semitiku fil-lingwa tagħna. Iva. X'interessak b'mod partikolari dwaru? Iva, u jgħid iltiżom f'moħħu li l-isem Malti huwa l-uniku sien semitiku fl-Ewropa. U l-uniku sin semitiku fid-dinja li nkiteb b'alfabet Latin. Jekk jiena jkolli tifel jgħid li jrid jistudja l-Malti, ngħidlu jistudja tliet affarijiet. L-ewwel nett il-lingwa Maltija. Imbagħad l-Arbi għax il-Malti minn hemmhekk ġej, imbagħad l-istorja tal-Mediterran għaliex l-isim Malti huwa riflessjoni tal-istorja kollha li ġrat fil-Mediterran. Taħseb li napprezzawha biżejjed il-lingwa tagħna? Jiena naħseb li iva, u ħan tiktiet raġunijiet għaliex. Ejja nieħdu d-deċiżjonijiet li ħarġu tal-Malti. Ejja naraw ftit in-nies, ħafna nies qablu magħhom. Imqar dawk li ma qablux taw ir-rispons tagħhom. Jiġifieri interess hemm. Imqar pereżempju l-pubblikazzjonijiet joħorġu kull sena, s-sena l-oħra ħarġu 140 ktieb f'Malta, allura bil-fors li jgħu interess għaliex kieku dal-pubblikazzjonijiet kollha mi ħajjex tiegħhom. Ġbri inta tajt hemm domanda li. Iva, hemm domanda x'kieku ma jħorġux. Ħanejdlek, jekk jiena mill-esperjenza ħanejdlek, jekk inti toħroġ ktieb u ma jinbiex diffiċli toħroġ. Ejja ngħidu toħroġ ieħor, imma mbagħad ammonti kbar m'intix ħa toħroġ. Jiġifieri jiena għalhekk komplejt għaddej għax in-nies dejjem li jidher il-kotba tiegħi. Jien nitkellmu naqra dwar l-aħħar pubblikazzjoni tiegħek. L-aħħar pubblikazzjoni tiegħek qed naraw hekk għandek bil-Malti u anke bil-Ingliż. Hijacking in the Mediterranean, the Five Cases of Malta u ħtief ta' ajruplani fil-Mediterran il-ħames każi ta' Malta. Forsi ħafna l-ewwel reazzjoni tagħhom qed tkun mela f'pajjiżna kellna ħames każijiet ta' ħtief ta' ajruplani. Iva, dik veru dik ħafna nies jistaġbu mill-ewwel. Fil-fatt, malli bdejt ngħid li ħanagħmel ir-riċerka u bdejt ngħid li kien hawn ħamsa f'Malta kulħadd skanda. Fil-fatt dan il-ktieb maqsum f'seba' volumi, l-ewwel f'seba' kapitli, l-ewwel kapitlu jagħti idea ta' x'inhu hijacking u kif żviluppa l-hijacking, imbagħad jittratta l-ħames każijiet li kien hawn Malta. L-ewwel wieħed kien tar-Royal Dutch Airways fil-1973, it-tieni wieħed kien tal-Libyan Arab Airlines fil-1979, it-tielet wieħed tal-Libyan Arab Airlines ukoll fil-1983 u imbagħad kien hawn tal-Egyptair fil-1985 u wieħed l-ewwel wieħed kien tal-Air Malta fil-1997. Ġifieri inti liema perjodu qed tkopri fil-ktieb tiegħek? Jiena l-ewwel nett koprejt il-hijacking globali minn 1931 mill-ewwel hijack li kien hawn fid-dinja sal-lum. Imbagħad koprejt dawk li kien hawn Malta li ġraw mis-73 sal-lum. X'inhu ma raġunijiet ewlenin wara każijiet ta' ħtief ta' ajruplani? Ħanejlek, raġunijiet hemm bosta fil-fatt l-ewwel każ li kien hemm fil-1931 kien fil-Peru fejn ħatfu ajruplan biex jitfew karti ta' propaganda.
imbagħad l-ieħor it-tieni wieħed sar fin 1947 fejn naraw tliet Rumen ħatfu ajruplan Rumen biex jħarbu minn mill-East għall-West. Imbagħad rajnija fil-Kas ta' Kuba, meta Fidel Castro ħataf insomma ħal poter f'Kuba, rajna li l-Kubani li kienu ma kinux kuntenti taħtu bdew jħarbu l-Amerika. Issa. U kienu jaħtfu ajruplan biex jgħidu. Kienu jaħtfu ajruplan biex jgħidu l-Amerika. Iżda mbagħad, wara żmien, ħassewhom homesick u bdew jaħtfu l-ajruplan bil-kontra. Allura mbagħad ġiet u ġieħta rasa l-Amerikani, imbagħad hemm raġunijiet oħra. Imbagħad il-hijacking bil-mod beda jevolvi wkoll. Sar mod kif takkwista somma minbar ta' flus. Sar mod kif tħarab il-proġinieri. Imbagħad kien hemm wieħed ċertu George Habash. U dan ħareġ bl-idea li l-għadda tiegħu terroristika tal-li kienet Palestinjana għandha tuża il-hijacking biex takkwista għanijiet politiċi. U twassal messaġġ politiku. U twassal messaġġ politiku wkoll imma u ried jakkwista l-affarijiet u fil-fatt kienet suċċess l-ewwel ħatfu kien ajruplan tal-LL tal-linja Iżraeljana u ħakmuhom fuq sieħ waħda ma kinux preparati. Minn hemm li beda dit l-idea tal-liħtif ta' ajruplan għax in-nies jibżgħu minn hijack, ovvjament, għaliex raw kemm il-darba fl-istorja dinjija fl-istorja tal-avjazzjoni li hijack ħafna drabi jistgħu jispiċċaw anke n-nies li jmutu. Kien minn dan il-punt li bdew isiru jkun hemm dal-fatalitajiet jew bdew qabel. Dr. Habash kien jgħid hekk. Aħjar aħna naħtfu ajruplan milli noqtlu ludi fuq il-kamp tal-battalja. Ludi fuq il-kamp tal-battalju soldat. Imma xin inti taf ta' ajruplan għandek il-medja kollha affukati ta' dinja fuqek. Allura il-medja taffettwa l-moħħ tan-nies mill-ewwel. Fil-faċċ li issemma hijacking, l-ewwel li jiġi f'moħħ kulħadd, illum il-ġurnata, ajruplan jaħtu ġo Twin Towers. Jiġifieri ara x'effett, ara kemm il-darba rajnihom dawk l-ajruplani. Imbagħad tispiċċa tħalli timbru psikoloġiku fuqna. Barra minn hekk tħalli kawżi wkoll ekonomiċi u wkoll fiżiċi għax dak li kien jibżgħu li jmut ukoll kif qed tinti. Waqfek ftit hawnhekk qegħdin naraw filmati tal-Egypter u dan forsi kien l-aktar każ ta' ftit ta' ajruplan li laqat lil pajjiżna, nsema ħafna fl-aħbarijiet ta' ġurnata tal-lum f'Novembru, kull darba nerġgħu nisimgħu l-istejjer ta' dawk li rnexxilhom isalvaw. Meta kont qed tagħmel ir-riċerka tiegħek inti dwar dan il-każ, x'kienu l-iktar punti li laqtuk? Ifimni, x'int tqablu mal-oħrajn? Mal-każijiet oħra li kellna f'pajjiżna. Mal-każijiet l-oħra li kellna f'pajjiżna, id-differenza kbira li kien hawn li spiċċa b'mod ħażin. Ftehna li aħna imdorrijin nisimgħu bl-stormings ta' Mogadixu u Tentebbe, kienu żewġ stormings li kienu suċċess kbir. Imbagħad fil-każ ta' Malta ġibna skwadra speċjalizzata Eġizzjana u li din flok għamlet xogħla kif għandu jsir spiċċat istess qiegħed bomba taħt ajruplan u spiċċat atlet bil-bomba biss 52 ruħ. Jiġifieri dik wara li ġara l-arkas ta' Twin Towers dan kien l-arkas li kien hawn fid-dinja l-aktar wieħed mdemmi. Si, kont tgħidlek dak wieħed mill-aktar każijiet mdemmi. Iva, qabel ma ġraw ta' Twin Towers, issa li ġraw le, imma qabel iva, qabel kien wieħed mill-ar li kien hawn fid-dinja. Jiġifieri inti għattajt li l-mod kif ġie ttakeljat anke minn dawn in-nies li suppost huma esperti iktar ħalla effett ħażin mill-li tajjeb ovvjament. Iva, żgur, u beda biċċajt mill-ewwel ħanejtek, u abbord kien hemm erba' Sky Marshals, dak iż-żmien xorta kien hawn l-Sky Marshals, u dawn tnejn minnhom ħbew l-arma taħt is-sit, wieħed ma kellux l-arma fuqu u l-ieħor kienet fuqu. Issa l-ewwel li jagħmlu l-pirati ħarku n-nies minn postom, allura dawk li kellhom l-arma taħt is-sit, dawn tilfuha. L-ieħor kienet ġol bagalja, ġol kokpit, allura ma kellux aċċess għalija, u l-ieħor Mustafa uża imma x'inhu uża spara l-10 balliet, veru qatel hijacker minnhom, imma taqab il-fjużelax u laqat żewġ air hostess ukoll. U hemmhekk l-ajruplan kellu niżel minn 30,000 piet għal 14,000 piet. Imbagħad beda jaħli ħafna fjuwil iktar la niżel f'daqqa u mbagħad talab biex jinżelgħu Malta, fil-fatt niżelgħu Malta.
xin niżaw il-Malta bdew il-negozjati, essaċ laqas isir jidilhom negozjati, għax razaq kien jiġi u jgħidu x'għandu jsir u ma jsirx, u beda joqtol il-passiġġieri. U xin raw li dan qatel ħamsa, imbagħad ridet issir xi ħaġa. U iddeċidew li jsir storming il-Kabinett Malti, mixi mill-Prim Ministru ovvjament, u issuġġerew lhom li jġibu l-Amerikani, iżda maċċettawx. U kellmu il-kabinet ta' dak iż-żmien bil-Prim Ministru. Il-Prim Ministru bekkja mill-kabinet. U xin kellmu l-Dipartiment Amerikan ta' Sigurta issuġġerilhom li jġib xi squad kien jisimha Saka. Diġà kienet għamel żewġ interventi oħra qabel, wieħed kien suċċess u l-ieħor kien spiċċa ħażin ukoll. U ġew Malta l-ewwel li pruvaw stormjaw l-ajruplan billi sparaw bar nizar, marne xilom xoqtu l-hijackers, rizaq fetaħ il-biba u tafa hand grenade għas soldati li kienu ġejjin, u xin raw li qisu ma sabux tarf mill-bidunet, splodew il-bomba li kien hemm taħt. L-ironija kienet li min prova jaħrab mill-bomba, li snipers li kien hemm fil-viċin li kienu Eġizzjan istess sparawlu u l-ewwel li ħarġu, n-nies li ħarġu fil-bidu qatluhom ukoll, sakemm imbagħad in-nies tal-SMU Maltin żammaw lis-suldati Eġizzjani. Kien massakru dal-każ u jibqa' jissemma anki minn kien hemm minn irnexxilu jsalva jibqa' isemmih propju għalhekk. Inti min-naħa tiegħek kif irnexxilek anki tiġbor l-informazzjoni dwar dan il-każ? Iva, jiena l-ewwel nett rajt x'qalu l-gazzetti lokali barranin. Rajt rapporti tal-Pulizija, kelli aċċess ukoll wara ġibt il-permessi maħtieġa għal proċess verbal tal-inkjesta kontra Rizaq u mbagħad ukoll intervistajt ħafna nies li kienu involuti. Fosthom ministri li kienu ta' dak iż-żmien, esperti tas-sigurta u nies oħra li kienu relatati mal-każ.